kunu miegħi, ingħaqdu magħna, jien irrid insir naf l-istorja tiegħek. Aħna irridu nkunu parti mill-istorja ta' ħajtek. Ħalli miegħek inwettqu ix-xewqat tiegħek, miegħek nifirħu bis-suċċess tiegħek u miegħek immexxu l-qudiem lil Malta li l-kol tant inħobbu. Kien dan il-messaġġ li twassal mill-kamp tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt il-mass meeting li sar il-ġimgħa lejlet jum l-Indipendenza, mass meeting bit-tema il-qudiem li fih ringrazzja lil George Borch Olivier li 60 sena ilu kiseb l-indipendenza l-Maltin u l-Awċin. Wirt li għal 60 sena sħaħ gawdew il-frott tiegħu ġenerazzjoni waħda wara l-oħra. 60 sena li matulhom kompla jimbena u jissaħħaħ l-Istat Malti fuq pedamenti soda. 60 sena li fihom għexna l-indipendenza f'ħajjitna kuljum. Waqt id-diskors tiegħu Bernard Grech sellem lil Karl-Guder li tant ħadem għal pajjiżna filwaqt li fakkar li issa fuq spallejn il-Partit Nazzjonalista jaqa' dmir li tkompli l-ħidma li kien iwettaq Karl-Guder ta' kuljum. Dan meta qed naraw Malta maħtufa mill-Gvern Laburista għall-iskopijiet personali tiegħu. Illum 60 sena wara li sirna indipendenti bdieqa ngħid li din mhix il-Malta li għadek taraf int. U dan f'kull sens. Bernard Grech fakkar fil-ħsara li qed jagħmel il-Gvern fuq pajjiżna fejn Malta saret qisha sit ta' kostruzzjoni permanenti u bil-Kummissarju tal-Pulizija jipproteġi l-ħażem minflok is-saltna ta' dritt u ċittadini onesti. Illum ma dekx tinħasad meta jinkixef xi każ ieħor ta' korruzzjoni, ta' falsifikazzjoni, ta' serq. Anzi, tieħu sorpriża meta tiltaqa' ma' xi ħaġa li tkun saret sew mingħajr taħwit. Mhux ta' bxejn jinsterqu 400 miljun mit-taxxi li ħallast int. 400 miljun li kellhom imorru għas-saħħa tal-pazjenti tagħna u Robert Abela jibqa' frisk daqs ħassa. U kien hawnhekk fejn Bernard Grech staqsa x'pajjiż nixtiequ ngħixu fih. Int min int ivvotajt xi vvotajt fil-passat, anki jekk ma vvotajtx, inħares f'għajnejk u b'umiltà u b'mod ġenwin nistaqsik. Imma int ivvotajt għal dak li qed jiġri kuljum f'pajjiżek. Fil-fond ta' qalbek illum int verament komdu bil-mod kif qed jitmexxa l-pajjiż. Din hi il-ħajja li inti kont ivvotajt għaliha. Jekk ma vvotajtx għax mhux kuntent nistaqsik, din hi l-Malta li trid tgħix fiha. Bernard Grech insista li l-Partit Nazzjonalista qiegħed verament hemm mal-ġid tal-poplu kollu. Lilna tal-Partit Nazzjonalista tarafna u taf fejn inti magħna għaraftna fil-passat, tarfuna illum u tibqaw tarfuna fil-futur. Ħaddieħor tilef kull sens ta' direzzjoni u diċenza u issa qed jitkarrablek biex tkompli tieħu paċenzja sakemm jesperimenta verżjoni ġdida tiegħu innifsu. Kristin Mamo għal Net News.